Il-Whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius qal li l-Partit Nazzjonalista jimxi mal-istatut tal-partit u deċiżjoni dwar jekk Simon Busuttil għandux jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista għandha tittieħed internament fil-Partit Nazzjonalista. David Agius kien qiegħed iwieġeb mistoqsijiet ta' One News dwar jekk Simon Busuttil għandux jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista għandu l-istrutturi tiegħu ta' kif jeleġi kap tal-partit, hemm l-istatut, u allura qegħdu nimxu man dak l-istatut. Ovvjament kien hemm press conference naħseb intom kontu attendejtu għaliha, u mbagħad f'dik il-press conference kien hemm dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Allura aħna rridu nimxu ma' dak li jgħid il-kap tal-partit. Minti fl-opinjoni tiegħek taħseb li għandu jibqa' jmexxi l-partit? Aħna nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna internament u mbagħad jiena nkun nista' nitkellem internament kif dejjem għamilt u d-deċiżjonijiet tkunu tafuhom meta jkun hemm il-mument opportun. Madankollu wara riżultat diżappuntanti għall Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, il-maġġoranza tad-deputati nazzjonalisti li tlabna r-reazzjoni tagħhom ma kinux komdi jikkummentaw. Għandu jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil? Għandu jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil? M'għandix kummenti għalissa, thank you. Għandu jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil? Min-naħa tiegħu Beppe Feneka-Dammi ma kienx ċar daqskemm kien ġimgħatilu meta mistoqsi dwar kemm Simon Busuttil jista' jġib is-suċċess għall-Partit Nazzjonalista. Naturalment, però issa jiena din l-aħħar wet inqgħod niġġudika jekk Simon Busuttil hix l-aħjar għażla jew kelli setax kien hemm aħjar jew seta' kienx hemm qar.